Mara bl-isport tal-qalba u mhux l-ewwel darba li ħadet sehem f'diversi maratoni li jiġu organizzati f'Malta. Iżda l-attività sportiva kellha temma ħesrem wara l-ħaf maraton tal-2018. Din hija l-istorja ta' Janet Zammit. Jiena vera kont f'qagħda li kważi kritika li ma tistax inti laqas stajt niġri għal 3 xhur, jiġifieri laqas just normal lifestyle, ma nistax nagħmel eżerċizzju ta' xejn. Issa kull 6 months qed nagħmel iċ-check-up biex nara li id-demm qiegħed il-ħadid fid-demm qiegħed f'livell tajjeb. Janet għandha l-kundizzjoni Iron Deficiency Anemia, jiġifieri livell baxx tal-ħadid fid-demm. Din hija kundizzjoni li tolqot l-aktar lil nisa li għandhom il fuq minn 40 sena, mod speċjali nisa li jkunu attivi fiżikament. Hija għamlet żewġ trattamenti l-isptar biex tejbet il-ħadid fid-demm. Darba mill-ħafna drabi li kienet qed tirċievi l-ħadid ħasbet f'dawk in-nies li jagħmlu ħafna aktar trattamenti kawża ta' mart ieħor u minn hemm ħasbet biex fil-mument li tkun tista' terġa' tibda tipprattika l-isport illi tħobb tagħmel maratona ta' ġiri u tiġbor il-fondi. U fil-fatt, feluq il-50 sena tagħha nhar id-29 ta' Jannar ser tkun qed tiġri 50 kilometru. Jiena kelli lejm li intella xi fondi għal xi charity, local charity għax ħadd fil-bżonn u kont se nagħmilha waħdi. Issa spiċċajt hemm ħafna nies li tistaqsuni jistgħu jiġru biċċa miegħi mill-50 kilometers u qed għamilt ir-rotta bħalissa qed nifinalizza. Iżda l-istorja tagħha tkompli. Sakemm qed tippjana l-maratona, in-neputija tagħha ta' 15-il sena li kienet qed tirkupra minn kundizzjoni rari fil-Mustrana u li għall-kura li kellha titla' 5 xhur Ruma ftit qabel l-ewwel tas-sena żviluppawla problemi fil-vista. Għamlu MRI u kellhom jissifru għal Ingilterra, Londra, għamlu l-operation ta' 6 hours fejn ħewla aggressive tumor mill-brain u issa qed tagħmel iktar testijiet bħalissa biex jaraw xi trattament għandha bżonn. Il-pjan ta' Janet issa huwa biex tiġbor fondi għall-familja ta' Anna Marie, li bħalissa jinsabu Londra jakkumpanjaw liż-żagħżugħa u li għandhom minn tal-inqas 6 xhur jgħixu qrib l-isptar Great Ormond. Il-Maltese NGOs għandhom kif nafu kollha residenzi għal nies u għall-familji però mal-bot minn fejn qiegħda Anna. Allura rridu jsibu post iktar qrib biex ikunu fil-viċin tagħha. Għalhekk bħalissa qed jinġabru fondi għal Anna Marie iż-żagħżugħa mimlija kuraġġ biex tiġġieled sfid oħra f'inqas minn sena fuq is-sit gogetfunding.com/run for Anna Marie.